Ejjew nadoraw. Ejjew ħanfaħru bilena il-mulej, ħanajtu bil-ferħ l-blata tas-salvazzjoni tagħna. Nersqu qudiemu bana ta' ratti l-ħajr nannulu bajjat ta' ferħ. Kristu il-mulej kien imċarrab u bata għalina, ejjew nadoraw. Għax Alla kbir u il-mulej, sultan kbir fuq l-allat kollha. Fidejhu mal-qijan tal-art, tiegħu mal-qċaċet tal-għolijiet, tiegħu il-baħar għax hu għamlu, tiegħu l-art għax bidejh saret. Kristu il-mulej kien imċarrab u bata għalina, ejjew nadoraw. Ejjew inqimuh u nixteħtu qudiemu arku btejna, quddiem il-mulej li ħalaqna, għaliex huwa Alla tagħna u aħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-naċ tiegħu. Kristu il-mulej kien imċarrab u bata għalina, ejjew nadoraw. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal f'meriba, bħal dakinhar f'massa fid-deżert, meta ġarbuni u ttentawni mis-sirjietkom għalkemm raw dak li jien għamilt. Kristu l-mulej kien imċarrab u bata għalina, ejjew nadoraw. Għal 40 sena domt nistmellu dan in-nisel u jienet, qalbu mħassra dan il-poplu u triqati ma jarfux. Għalhekk ħlift fil-għadab tiegħi ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Kristu l-mulej kien imċarrab u bata għalina, ejjew nadoraw. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Kristu l-mulej kien imċarrab u bata għalina, ejjew nadoraw. Issa l-innu ngħidu strofa kull naħħa. Xemx divina tal-ġustizzja, int wittrot jum ġdid fuq artna, keċċi swiet u d-dlam ta' moħħna, reġġa d-dawl għal-ħidma xierqa. Bħalma tajtna żmien it-tajjeb, imla wkoll bl-indiema l-qalbna, biex tjubitek lejk id-dawwar lil ħatjin li ħnientek tader. Minnek nistennew il-grazzja biex b'takkis mill-qoħ minn rajna, ninfdu d-dejn li bieħ tajb bejna bil-waqat u l-ħażen tagħna. Għaliex risa il-jum tiegħek li fiħin seġġeddet kollox u nixtiequ nħejju ruħna għal ferħ kbir tas-saltna tiegħek. Lilek Trinità ħanina, bwiċċna fl-art il-koll nqimu, ġeddet fina l-qalbna niedma biex nannulek għanja ġdida. Amen. Noqogħdu bil-qiegħda u nsibu paġna 22. Fid-dawl tiegħek o Alla naraw id-dawl. Il-ħażen ifesfes lil-ħażin f'qiegħ qalbu, m'hemmx biża' ta' Alla quddiem għajnejh. Għax hu jiddandan bil-fema tiegħu li Alla ma jsibx fih ħitija x'jistmel. Kliem fommu kollu erq u gideb, ma jimxix bil-għaqal ma jagħmilx il-ġid. Fuq friexu jaħseb kif se jqarraq, triq ħażina qabad, ma jwarrabx dak li jew ħażin. Mulej sa smewiet tasal it-tieba tiegħek, sa sħab il-fedeltà tiegħek. Mola smewiet il-ġustizzja tiegħek, baħar bla qiegħ il-ħaq tiegħek. Kemm hija għażiża t-tieba tiegħek o Alla, għaddel ta' ġwen ħajk jistkennu b'quliet il-bnedmin, bnedmin u bejjem inti tgħinhom mulej. Jiġbow bil-ġid tad-dar tiegħek, tqishom ix-xmara tal-għena tiegħek. Għax għandek hemm il-għajn tal-ħajja, fid-dawl tiegħek naraw id-dawl. Żomm it-tieba tiegħek ma' min jarfek, il-ġustizzja tiegħek ma' min hu qalbu safja. Ma jersaqx għal fuqi riġel il-kburi, ma titfanix il-barra id il-ħażin. Hemm waqgħu dawk li jagħmlu il-ħażen, intefgħu l-isfel u ma jistgħux iqumu. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien fid-dawl tiegħek o Alla naraw id-dawl. Mulej kbir int u msebbaħ tal-għaġeb u b'saħħtek. Inżġuwanja ta' tifħir lill-Alla tiegħi
Olluh u sejħu lill-ismu. Għax il-mulej u Alla li xejjen il-gwerer min idejn l-dewwa ħelisni. Nanni lill-Alla tiegħi għanja ġdida. Mulej, kbirint u msebbaħ tal-ħaġeb u b'saħħtek. Lilek jaqdu l-ħlejjaq kollha għax inti tkellimt u huma saru. Indbat l-Ispirtu tiegħek u hu għamilhom. Ħadd ma jista' jieqaf lill-leħen tiegħek. Jitezzu l-muntanji mill-qijan tagħhom mal-ibħra. Jinħall il-ġebel bħax-xama qudiemek. Imma int tibqa' turi ħnientek ma' dawk li għandhom il-biża' tiegħek. Kbir u għal dejjem min għandu il-biża' tal-mulej. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Mulej kbirint u msebbaħ tal-ħaġeb u b'saħħtek. Għajtu bleħen ta' ferħ lill-Alla. Popli kollha ċabxbu idejkom, għajtu bleħen ta' ferħ lill-Alla. Għax il-mulej jiloli juta l-biża, sultan kbir fuq l-art kollha. Irażżan il-popli taħtna u l-ġnuż qiegħed taħt riġlejna. U jażlna il-wirt tagħna, il-gburija ta' Ġakob, il-maħbub tiegħu. Tela Alla bajjat ta' ferħ, il-mulej bid-daq ta' trombi. Għannu lill-Alla, għannu lis-sultan tagħna, għannu. Għax Alla is-sultan tal-art kollha, għannulu bis-sana għanja sabiħa. Isaltan Alla fuq il-ġnus kollha. Joqgħod Alla fuq it-tron imqaddes tiegħu. Jinġemgħu il-kbarat tal-popli mal-poplu ta' Alla ta' Abram. Għax ta' Alla huma l-kapijiet tal-art u filoli ħafna fuq kulħadd. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien għajtu bleħen ta' ferħ lill-Alla. Min fost il-popli kollha li jinsabu fuq wiċċ l-ard, lilek għażel il-mulej Alla tiegħek biex tkun il-poplu miksub tiegħu, għax ħabkom u għax ried iżomm il-ħalfa li ħalef lill-missirijietkom. Kien għalhekk li l-mulej bit qawwija ħariġkom u fdiekom minn dar il-jasar min id il-farawn is-sultan tal-Eġittu. Għaraf mela li l-mulej Alla tiegħek u Alla l-fidil li jżomm għal elf nissel il-patt u t-tieba tiegħu ma' ħbiebu u ma' dawk li ħarsu il-kmandamenti tiegħu. Nqumu bil-wifqa. Alla jeħlisni mix-xibka tan-nassab. Alla jeħlisni mix-xibka tan-nassab. Ibedni minn kull għerq. Mix-xibka tan-nassab. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Alla jeħlisni mix-xibka tan-nassab. Sinjal irid nisel ħażin u infidil, imma ebda sinjal ma jingħatalu ħlif dak tal-profeta Ġona. Nagħmlu s-sinjal tas-salib. Imbierek il-mulej Alla ta' Iżrael għaliex jżuru jifdi il-poplu tiegħu. U waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David għaddej tiegħu. Bħalma kien wiegħed fl-imoddi fom il-profeti għad-disin tiegħu. Biex isalvana mill-edewwa tagħna u minn idejn daw kollha li joboduna. Bekk juri ħniena ma' missirijietna u jiftakar fil-patt qaddis tiegħu. Fil-ħalfa li ħalef lill-Abram missierna li jatina. Li meħlusin minn idejn l-edewwa tagħna naqduh bla biża'. Tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u l-qdusija qudiemu. U inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-Oli għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu triqatu. Biex tarraf lil poplu tiegħu bis-salvazzjoni bil-maħfra ta' dnubietom. Ħirġa mill-qalb ħanina ta' Alla tagħna li batilna mill-Oli iż-żjara tax-xemx tiela. Ħajdawwal lil dawk li jinsabu fid-dlamijiet u fid-del tal-mewt.
ħajmexxi il-passi tagħna fit-triq tas-sliem. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Sinjal irid nisel ħażin u infidel. Imma ebda sinjal ma jingħatalu fl-lief tal-profeta Ġona. Is-Salvatur tagħna neħħa l-qadim u ġeddet kollox u ried li l-bnedmin isiru ħolqien ġdid fih. Imberkuh u b'tama qawwija ngħidulu mulej ġeddidna bl-Ispirtu Qaddis tiegħek. Mulej inti wetna sema ġdid u art ġdida, tiqafx iġġeddidna bl-Ispirtu tiegħek biex niġu nitennew bik għal dejjem f'Ġerusalem il-ġdida. Mulej ġeddidna bl-Ispirtu Qaddis tiegħek. Ħudna bħaddiema miegħek biex nimplew id-dinja bl-Ispirtu tiegħek, ħalli l-għaqda tal-bnedmin isseħħilha iżjed tilħaq l-iskop tagħha bil-ġustizzja u l-imħabba u s-sliem. Mulej ġeddidna bl-Ispirtu Qaddis tiegħek. Għamel li jinwarbu minn kull qas u nuqqas ta' ħsieb, imlina bil-għaxqa tad-doni tiegħek tas-sema. Mulej ġeddidna bl-Ispirtu Qaddis tiegħek. Eħlisna mid-deni mulej, tħalliniex ninġibdu mill-fruwat li jnessuna il-ġid veru. Mulej ġeddidna bl-Ispirtu Qaddis tiegħek. Jew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu s-Salvatur tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej. Fit-tiba tiegħek mulej, ħares lejn il-qima tal-poplu tiegħek biex aħna li qegħdin nrażnu l-ġisem u niċċaħdu mill-ħtijiet tiegħu inqawwu lir-ruħ tagħna bi-frott ta' emejjel tajba. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirku lil mulej indu ħajr lill-Alla. care fina mulei alishtrifna idawletihek bilfaraj talqlub hen alina ufis mekehlisna mil sarat lijar
xomulej fuq li moddi. Inisal jgħatawlilek dajfin, Unatafna midbajja taruna, sabiex nejxu għal dejjem safin. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun ma'kom il-koll. Nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Rosina u Elija Xerri. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għall-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Bittiba u ħniena mulej, ħares lejn il-qima tal-poplu tiegħek biex aħna li qegħdin nrażnu l-ġisem u niċċaħdu fil-ħtiġijiet tiegħu inqawwu lir-ruħ tagħna bil-frott ta' ħemejjel tajba. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġona. F'dak iż-żmien il-kelma tal-mulej waslet lil Ġona u qallu: mur f'Ninwe il-belt il-kbira u xandrila li ngħidlek jien. U Ġona qam u mar f'Ninwe kif qallu il-mulej. Issa Ninwe kienet belt kbira għall-aħħar, trid 3 ijiem biex timxija. Ġona kif daħal il-belt beda ġurnata mixi, ixandar u jgħid: 40 jum ieħor u Ninwe ssir ħerba. In-nies ta' Ninwe emmnu falla, nedew sawma u libsu xkejjer, mill-kbir saż-żgħir. L-aħbar waslet għand is-sultan ta' Ninwe u qam minn fuq it-tron tiegħu, naħħa minn fuq il-mantel tiegħu, inkesa biex kora u intasab fuq l-irmiet. U ħarġu jxandru u jgħidu f'Ninwe b'digriet tas-sultan u tal-kbarat tiegħu, la nies, la annimali, la bejjem u lanqas berħliet. Ħadd m'għandu jduq xejn u la jiraw u lanqas jixorbu ilma. U jinksew biex kejjer. Kemm il-bnedmin u kemm l-annimali jgħajtu b'qawwa lejn Alla u kull wieħed jerġa' lura minn triqtu il-ħażina u mill-ħsara li jagħmel bideh. Min jaf jekk Alla jibdilux u jisobix beh u jdur mill-kollha mix-xogħla tiegħu u aħna ma nintilfux. U Alla ra x'għamlu kif reġgħu lura minn triqithom il-ħażina u Alla reġa' bdielu mid-deni li qal li kien se jagħmlilhom u ma għamlux. Il-kelma tal-mulej. Qalb maqsuma u sobiena ma twarrabix o Alla. Ikollok ħniena minni o Alla fit-tjubitek, fil-kobbor tal-ħniena tiegħek ħassar ħtijieti. Aħsilni kollni mill-ħtija tiegħi, naddafni mid-dnub tiegħi. Oħloq fija qalb safja o Alla u spirtu qawwi ġeddet fija. La twarrabnix minn quddiemek, tneħħix minni l-ispirtu qaddis tiegħek. Għax lilek ma jogħġbokx is-sagrifiċċju, nofrilek il-vittmi maħruqa u ma tilqaħħomx. Is-sagrifiċċju tiegħi o Alla u l-qalb niedma, qalb maqsuma u sobiena ma twarrabix o Alla. Nitlobkom tqumu bil-wifqa. Gloria u tifħi lilek Kristu,
Erġgħu duru lejja biqlubkom kollha jgħid il-mulej għax jien twajjeb u ħanin. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont Luqa. Meta il-folla tan-nies żdiedet, Ġesu qabad u qal: nisel ħażin huwa dan in-nisel, irid sinjal, imma ebda sinjal ma jingħatalu ħlief is-sinjal ta' Ġona. Għax bħalma Ġona sar sinjal għan-nies ta' Nineve, hekk isir bin il-bniedem għal dan in-nisel. F'jum il-ħaq, is-sultana ta' nofsinhar qatt man-nies ta' dan in-nisel u tikkundannahom għax ġiet mit-truf tal-art biex tisma' l-erf ta' Salamun. U waraw li hawnhekk hawn min huwa aqwa minn Salamun. F'jum il-ħaq in-nies ta' Nineve qatt iqumu ma' dan in-nisel u jikkundannawh għaliex huma nidmu wara l-predikazzjoni ta' Ġona u wara li hawnhekk hawn min huwa aqwa minn Ġona. Il-kelma tal-mulej. Dan huwa l-ewwel erba' eżies tal-ewwel ġimgħa tar-Randan u propju anke llum kif se nagħmlu matul dawn l-erbat kull nhar terba fir-Randan wara l-quddiesa se nifqu bi ftit biex nagħmlu meditazzjoni fuq il-kelma ta' Alla. U noqogħdu ftit attenti għaliex eżies faċli jiġrilna bħal dawn in-nies li Ġesu ikkundannahom għaliex kienu jiġru warajh imma qalbhom kienet il-bogħod minnu. Riedu s-sinjal, riedu l-mirakli biex jemnu fil-kelma tiegħu. U għalhekk Ġesu ġibilhom dawn iż-żewġ eżempji ta' meta is-sultana marret biex tisma' l-erf ta' Salamun u ġiet mill-bogħod mara pagana mingħajr ma stennit xejn, imma poġġiet il-fiduċja tagħha fit-tagħlim fil-erf li kien ixandar Salamun. L-istess il-poplu ta' Nineve jindem minn dnubietu wara li sema il-predikazzjoni ta' Ġona. Jina u jint, kemm pried kismajna f'ħajjitna. Qed inħallu il-kelma tal-Alla tbiddilna jew qed impoġġu kundizzjonijiet biex ninbidlu. Xi drabi anke tismagħha dik it-talba eżies toħroġ veru frott il-fraġilità tagħna, imma għandna x'nirriflettu illi nitlob kollu għal xejn. It-talb ma nitolbux kondizzjonijiet. It-talba tiegħi li l-Alla mhijiex ordni lill-Alla ta' kif għandu jagħmel u jaħdem miegħi, imma huwa npoġġi lili nnifsi għar-rieda tiegħu u inħalli lilu imexxi l-ħajti. Ejjew nitolbu hekk din il-grazzja llum biex dawn il-pritki li ser nisemgħu kull nhar terba wara l-quddiesa ikun mument fejn Alla jmiss il-qalb tagħna u jbiddilna. Il-kelma ta' Alla eżies iġġeddidna, tatina ħajja ġdida, timla l-qalbna bil-paċi tiegħu. Umu bil-wifqa jew nitolbu lill-Alla eżies, l-Alla li missier li tagħna lill-ibnu biex jutrina t-triq
li twassalna għal għandu. Iqaf mulej mal-Knisja tiegħek, mas-saċerdoti li f'dawn il-jiem huma msejħa biex ixandru b'qawwa aktar mis-soltu il-kelma tiegħek, nitolbu. Ibgħat mulej l-Ispirtu tiegħek fuqna l-koll biex aħna wkoll niftħu qalbna għall-kelma tiegħek u nħalluha trabbi l-għeruq fil-ħajja tagħna ta' kuljum, nitolbu. Nitolbuk mulej biex toħloq fina qalb safja u bl-Ispirtu tiegħek inti iġġeddidna f'imħabbtek biex hekk aħna wkoll narfu nuru l-imħabba tagħna lejn xulxejn, nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Il-qamulej il-kelma tiegħek, it-talbiet tagħna u dawwalna jend bil-kelma tiegħek għaliex il-kelma tiegħek hija l-verità, it-triq u l-ħajja. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Henna lina mulej, henna lina, henna lina mulej, henna lina. Lejk mulej nollu qlub na jismana, għalix fiki tamajna finnike. Henna lina mulej, henna lina. So benin midnubit tali moti, nitolbuk trotti l-mafra tal-sara. Henna lina mulej, henna lina. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Mill-frott li inti tajtna mulej, aħna ġibna dawn l-offerti biex nikkonsagrawhom l-ismek bħalma int tibdilhom għalina f'sagrament. Hekk ukoll għamel li jkunu għalina ta' fejqan għal dejjem bi Kristus Jedna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Inta s-saħħa ta' wliedek u għat ġdejt u s-safa ta' ruħhom, għażiltilhom żmien fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina u jinqdew bil-ġid li jgħaddi, hekk li iżjed jintrabtu ma' dak li jibqa' għal dejjem. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha nfaħru u ntennu bla qiegħda Qaddejs, Qaddejs, Qaddejs. Osanna fl-ola ta' smewiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewiet. Qaddejs ta' sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku koll wara l-ikla bħal kalċej reġarad il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem. Id-dem li jxirret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Mitċo kontana nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazza Alla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għalla missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Kif nista' nagħti ġieħu glorja lill-missier? Billi nagħmel il-ħila kollha tiegħi biex ngħix dak li issa sejrin ngħidu flimkien. Missierna li inti fis-smawijiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilina u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija isliem u laqda li jien trid fija, jint li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħejn jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
O Ġesu tal-akbar ħnina, jisma tal-bi kun ħanin. Soba kbira b'qalbi b'nikitha, għal dnubieti wiskefni. Henna li, ja henna lina, o Ġesu, skur għad manżid, iżdan hobbok, qalbi kolla, ħajti kolla jina rrid. Twissietek kolla mħabba, bahar dija ta' kull ġid. Taħt riġlejjar fist pal-kiku, ma konċ tijejn tissir. Henna li, ja henna liha, o Ġesu, skur għad manżid, iżdan hobbok, qalbi kolla, ħajti kolla jina rrid. Lilek għajn talena kolla, sita kollox jinwarrab. Kix jahasra, jissil fruħa, flok tjubietek jinġarrab. Henna liha, o Ġesu, skur għad manżid, iżdan hobbok, qalbi kolla, ħajti kolla jina rrid. Alla tijej jinsammartek, qalb wiskif rama sħalib. Waqt li jinti ħajti sommi, f'qalbek bozza ta' ħabib. Henna liha, o Ġesu, skur għad manżid, iżdan hobbok, qalbi kolla, ħajti kolla jina rrid. Nitolbu. Inti qatt ma tieqaf titmana u Alla bil-kelma u bis-sagramenti tiegħek. Għamel nitolbuk li dan l-ikel qaddejs li tatina iġibilna il-ħajja ta' dejjem bi Kristu Siedna. Kif qedtilkom diġà, issa dritt wara l-quddiesa issir il-meditazzjoni tar-Randan. Is-soltu ħafna minnkom titelgħu tinvestaw il-Madonna. Nitlobkom li tibqgħu hemmhekk f'postkom u tisemgħu il-kelma ta' Alla. Il-Madonna triedna nisemgħu il-kelma ta' Alla. U għalhekk inħeġġiġkom biex niftħu qalbna għal mulej. Imbagħad tistgħu tidħlu fil-kappella wara li tispiċċa il-meditazzjoni tar-Randan. Dawn tal-erbgħat ta' filgħodu, kull nhar terba' filgħodu matul ir-Randan sejjer jagħmilhom Dunkarm Gawċi. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku lil-mulej, inroddu ħajr lill-Alla.
Madonna tapinuhom tana l-Maltin, għafdarek ġenahna, għaxinti tilqana. Madonna tapinu u d-dimek herqana, ġenahna nitolbu biex tfittex tismana, biex Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Ħanidilkom storja.